B'investiment massiċ ta' aktar minn 10 miljun euro fis-żona industrijali ta' Bulebel se jinħolqu madwar 100 impjieg ġdid. Dan tħabbar propju f'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema nsaħħu l-ħaddiem il-Ministru għall-Ekonomija u l-Industrija Silvio Xkembri. Dal-investiment li tħabbar propju fl-istess sena meta żona industrijali li hija kbira daqs 60 gram tal-futbol qed tfakkar il-50 sena anniversarju minn twaqfet se jara il-bini ta' 5 fabbriki ġodda u l-estensjoni ta' fabbrika eżistenti b'investiment ta' madwar 5 miljun euro. L-oqsma li dawn se jkunu jiffukaw fuqhom fost l-oħrajn hemm il-produzzjoni tal-ikel, tat-tabak, tal-karti, cross-docking u tal-labeling. Il-Ministru Silvio Xkembri għal kif dan kollu jikkumplimenta il-viżjoni ta' Gvern Laburista fil-qasam tal-industrija li se tkun qed tiġi mħabbra fil-jiem li ġejjin sabiex pajjiżna jkabbar l-attività ekonomika tiegħu. Meta ftit ta' xurilu flimkien mal-Prim Ministru nidejna l-ikbar proġett ta' infrastruttura industrijali ta' 470 miljun euro, konna semmejna kif ħankomplu ninvestu fl-industrija tagħna sabiex nkunu f'pożizzjoni nattiraw ukoll investiment hekk meqjus bħala high value added. Fosthom daw il-mod kif qed jinbnew daw il-fabbriki l-ġodda multi-level, allura iktar vertikali milli orizzontali biex ma nieħdux iktar art agrikola, inkunu f'pożizzjoni nattiraw fabbriki bħal fosthom biotech, fosthom ukoll ta' riċerka li allura hemmhekk iħallu ħafna iktar valur miżjud ġewwa pajjiżna. It-tieni proġett li wkoll huwa ta' 5 miljun euro minn Indis Malta ser jara titjib fl-aċċess għall fabbriki joħloq spazju adekwat aktar indafa u se jtejjeb l-ambjent fejn jaħdmu l-ħaddiema. Investiment ieħor tant mistenni huwa dak li bih se jinħoloq spazju miftuħ ġdid fuq medda ta' 330 metru kwadru għal ħaddiema ta' din iż-żona li fiha tiġbor minn fabbrika u 3000 ħaddiem. Dal-istazzjon tkellem mar-rappreżentant tal-bita li tieħu ħsieb l-maniġġjar taż-żona komuni ta' barra fejn saħaq li dan il-proġett se jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-ħaddiema. Għal-ħaddiema tal-parti fejn se ssir dil-ġnejna biex nsejħilha hekk u ħadkun iktar ta' mistrieħ, rekreazzjoni fil-breaks, speċjalment, tifhem, ħadkun attrazzjoni aħjar għal-ħaddiema. Iż-żona ta' mistrieħ tal-ħaddiema se jsir jisimha Misraħ il-ħaddiema ta' Bulebel.